Andre Camilleri fisem il-moviment żwieġ bla divorzju ma jikkundannax l-aġir tal-invigilators li kkawżaw frustrazzjoni fit-tfal waqt leżami tal metsek Dan meta nataw parir dwar kif jirrispondu domanda fuq id-divorzju li kienet fil-karta tal metzek tal reliġjon Ġenituri li resqoqrip One news għallu li l-invigilators taw pari l biex jiktbu kontra id-divorzju, għaxin inkella ma jkunux insara tajbin u jistaw għanke jitilfu l-marki. Andre Kamilleri jiejt li din il-kwistjoni mandi taqsam mad-divorzju. Domanda pall-dik, saqsijal il-Departiment tal-Edukazzjoni u ja il-Ministerio tal-Edukazzjoni. Dr. Kamilleri, jenet nejdlek, jeket nejdu li danu l-kasu vera. X'għandu You displace the arguments Waqt attività tal movement żwieġ bla divorzju fl-Imġar Għawdex, Anna Vella qalet li meta kienet intervistata minn ġurnalista tal-BBC, damma seta xifem kif fis-soċjetà Maltija ma jeżistix id-divorzju. Iżda qalet li tinsab gburija b'dan għax kullfejn hemm id-divorzju żdiedet il violenza domestika, il-koabitazzjoni, u sidu wkoll it-tfal barra żwieġ. Waqt l-attività tkellem ukoll raġel mill-udjenza Tony Kutajjar li qal li żewġ l darbiet u issa għażel li ma jarax it-tfal ta' żwiċijiet preċedenti għal ġid tagħhom. Qal li ma jaqbilx mad-divorzju għaxu u kellu d-divorzju impost fuqu u jemmen li d-divorzju jinxteret bħal pesta. Andre Kamilleri qal li l-gvern jeħtieġ li aktar biex jgħin iż-żwiċijiet ċivili.